Il-Partit Nazzjonalista fakkar il-memorja ta' 3 ikoni tal-Partit Nazzjonalista li se jibqgħu simbolu tal-istess partit. George Borcholovir, Nerik Mizzi u Fortunato Mizzi. Waqt id-diskors li wassal fil-binja tal-għażat fil-Belt Valletta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fakkar li l-Partit Nazzjonalista dejjem ġab l-interessi ta' Malta u tal-poplu kollu l-ewwel. U saħal li matul is-snin il-Partit Nazzjonalista għamel kisbiet kbar għal Malta, fosthom il-kisba tal-indipendenza u sħubija fl-Unjoni Ewropea u l-Partit Nazzjonalista se jkompli fuq il-passi ta' dawn il-personaġġi storiċi, bir-rieda li jkompli jfassal politika għal ġid tal-poplu Malti. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello qal li George Borcholovir, Nerik Mizzi u Fortunato Mizzi dejjem kienu determinati quddiem kull sfida li jaffaċċjaw fil-karriera politika tagħhom u saħaq li dawn l-ikoni tas-seklu li ieħor daħlu fil-politika biex jagħtu servizz lill-poplu. U dan għandu jkun id-dover ta' kull politiku anke illum. Intant matul din is-serata, diversi kellima waslu interventi fejn semmew rakkonti mill-istorja ta' pajjiżna inkluż xi wħud li seħħew waqt il-Gwerra Dinjija. Bil-Partit Nazzjonalista baqa' jissaħħaħ matul is-snin ta' wara biex eventwalment wassal lil pajjiżna l-kisba tal-indipendenza.